Lura fl-studio zammek stajtu tammiraw uħut mill-aqwa artisti fil-dinja li ta' kull sena jinaqdu fl-imkien biex ituna l-verżjoni ta' l-istess diska dejjem jirrekordjaw taħt l-isem ta' Band Aid. Kien hemm żmien anke fejn il-BBC kien joħroġ id-diska tiegħu tal-mini din is-sena ma nafsejx onestament, però naturalment il-flus li wieħed jiġbor minn dawk id-diski imbagħad imorru għal skop partikolari. Il-Band Aid oriġinal anke fil-fatt kien hemm Bob Geldof hemmhekk kienet tmur għal proġetti fl-Afrika. Però ħan nitkellmu issa dwar Supporters Club ieħor, l-aħħar klabb ewlieni li ser ikolna magħna matul dan il-programm kif aħna wkoll qed nersqu lejt minn din l-iskeda, il-Liverpool Supporters Club. Magħna llum James Vella, L-Għodwa t-Tajba James. L-Għodwa t-Tajba lilek ukoll. Is-segretarju tal-klabb. Eżatt. Klabb ieħor prominenti f'pajjiżna. U aħna nistiednu l-dawk li huma dilettanti tal-futbol, speċjalment ovvjament supporters tal-Liverpool, biex isegu din l-intervista biex bekk ikun jafu daqs iktar dwar il-klabb tagħkom. Kemm ilhom waqaf il-klabb? Il-klabb twaqaf fil-1995, so ironikament din kellha tkun il-25 sena anniversarju. Nimmaġina kellkom xi preparamenti. Kien hemm ħafna u forsi nsibu ftit ċans nitkellmu ftit fuq aktar tard fl-intervista. Kollox beta minn grupp żgħir ta' nies li kienu jintaqgħu ġobar dik il-ħabta 1995 u ġi format il-klabb. Minn hemm ovvjament il-klabb kompla jikber, ingawdu ċertu reputazzjoni fis-sens li t-tim huwa famuż bħala supporters base b'saħħtu ħafna fil-pajjiż. U kellna storja sabiħa ħafna, infatti 25 sena ta' storja fejn kellna ħafna pjanijiet biex niċċelebraw dan l-avveniment mal-membri tagħna. Però sfortunatament ġara li ġara u s-sena ġiet kif ġiet u kellu kollox kellu jiġi post. Sakemm qed titkellem qed naraw xi ritratti maħuda mill-klabb stess biex wieħed jieħu daqs iktar idea tal-klabb. Fejn qiegħed il-klabb? Il-klabb qiegħed il-Mosta, Valletta Road, kważi eżatt faċċata tal-ground tal-futbol tal-Mosta. Traw xi tratti hemmhekk ta' xi players li ġew il-klabb fil-passat. Illum il-ġurnata mhijiex faċli li jġib players mill-ewwel team. Dan il-players illum huma impenjati ħafna, kważi kważi aqqas ċans għall-familji tagħhom ma jkollhom jew ftit. Allura tkun kostrett li jġib forsi players veterani. Jiġifieri minnhom kellna ħafna fil-passat u players kbar. Riċentament Bruce Grobelar, Vladimir Smajser u Patrick Berger kif sejtu taraw fir-ritratt preċedenti. Phil Thompson, traw fil-grafika bħalissa. Ovvjament James, aktar mal-klab, mal-team imur tajjeb, aktar sir diffiċli ġibu plejer, għax l-onet plejer attiv ġifiri fil-first team. Kollu l-kampjonat, ġerment xi champions, u jispiċċa iż-żmien li jkun available għal-jom, jkun vera ftit fil-verità fis-sajf. Eżatt, infatti fis-sena 2000 il-komitat ta' dak iż-żmien naħseb għamel l-ikbar waħda mill-ikbar avveniment jekk mhux l-ikbar fl-istorja tal-klabb kienu nexxielu jġib it-tim kollu għal training kemm ta' 3 ijiem fiż-żmien il-Mikpi Gerard Hulier li ħallina ftit tal-jiem ilu. Però ironikament hija minħabba f'hekk ġifieri dak il-perjodu kien Jannar fejn it-tim kien ġie eliminat kważi mit-tazzi domestiċi kollha ma kienx qed jilgħab fl-Ewropa. U kien hemm dak il-gap fejn se ta' jiġi għal winter break. Illum iktar ma t-tim ikun qed jagħmel suċċess, iktar ma jkun involut f'kompetizzjonijiet hija kważi impossibbli ħanejlek hekk biex tagħmel. Ovvjament wieħed irid jifhem ukoll il-klabb li mhux se jkun qed jirriska speċjalment ikun għaddej tajjeb, mhux se jirriskja li jkollu plejers dajaf ma nafx jimrat iweġġa. Eżatt. Allura jkun hemm riskju għoli. Però minnaħa l-oħra naħseb li ġib plejers tal-passat huwa ta' soddisfazzjon kbir. Iva, ovvjament għal dawk il-partitari ta' ċertu weta li leħqu t-tim fil-glorja tiegħu fis-70-iet u 80-iet ikun xi ħaġa sabiħa ħafna. Għal ħafna supporters li għandna żgħar illum li forsi ma jiftakrux dak iż-żmien, forsi jkun daqsxejn inqas ta' sinifikat għalihom. Però l-istorja tal-klabb tal-Liverpool hija storja kbira, ġifieri li ġib players mill-passat, kellna lil-Ian Rush, kellna lil-John Barnes, ġifieri hija xi ħaġa sabiħa ħafna, il-membri japprezzawha u meta tkun integrat fix-xogħol li jsir biex jiġib dat-tip ta' nies ta' prezza iktar kemm diffiċli u meta jirnexxina nġibu xi ħadd huwa soddisfazzjon kbira lilna bħala membri tal-kumitat.
Ovvjament, xi darba ħanerġgħu niġu lura normalità. Nittamaw li probabbli mhux satmim dan l-istaġuni jekk ikunu realistiċi ġifi tal-futbol qed ngħid. Però nimmaġina dak li kellkom ippjanat ħajġi post mhux ikkanċella, James. Bla dubju, kif qed fil-bidu din kellha tkun il-25 sena anniversarju, kellna ħafna pjanijiet, jiġifieri minnaw xtaqt nsemmi l-President il-Klif Tinkassar li minduħa il-karika ta' President minġi staġuni qabel kien ġa beda jippjana. Irnexxienna f'Novembru tal-2019, jiġifieri kważi iktar minn sena ilu. Bdejna l-ewwel attività għax fil-verità l-anniversarju jaħbit fi frar, kelli jkun frar 2020. U f'Novembru tal-2019 għamilna l-ewwel avveniment fejn ġibna Malta il-Jamie Webster li huwa kantant li għamil konċert u jiġbor s-silver flimkien, kena naħseb l-ikbar avveniment li għat organizza l-klab, kena fuq 2000 ruħ. Però mbagħad minn hemm kollox marinna l-baħar. Niftakar rajt fl-aħbarijiet fil-fatt dali għat issemmi inti. Kena ħafna pjanijiet, ġifieri affarijiet ta' u ħanżon ftit minnhom misturi bħala element ta' sorpriża, però kena ħafna attivitajiet ta' karità. Liverpool Football Club bħal timijiet kollha l-oħra fil-Premier League Ingliż jagħmlu ħafna xogħol fil-komunità, ġifieri kena ħafna attivitajiet ta' karità pjanati ma' tfal fl-isptar biex intik eżempju. Però kif għedna l-attivitajiet ma ġewx ikkanċellati iżda posposti għal ovvjament meta l-affarijiet jitlu jiġu lura l-norma. Mill-lat ta' persuna li nħobb insegwi ħafna l-futbol, jina napprezza x-xogħol li jsir minn klabs bħal tagħkom għal żewġ raġuni tewlin. L-ewwel nett, kif tista' tixhed inti u sħabek mhux biss tal-kumitat imma n-nies li jiġu hemmhekk. Li tara logħba ma' grupp ta' nies li tħadnu l-istess support għall-istess team huwa differenti ħafna meta tara l-logħba id-dar jew kellek tħossok parti mill-logħba kważi per se. Lajta tal-gowl, id-dizappunt meta taqla xi gowl, xi naqra pariri lill-coaches ma jasux. Dik waħda. U t-tieni waħda li bissaħ ta' klabs tagħkom. Aħna nkunu nistgħu ngawdu għax il-plejers li semmejt inti għalkemm jiena jogħġobni l-futbol però m'iniex supporter tal-istess team. Ovvjament napprezza nieħu gost li f'pajjiżi jkun hawn dat-tip ta' plejers. U l-istess ħaġa l-klabs l-oħra ġifieri l-kontribut li qed tagħtu mhux ftit naħseb jiena. U hobby li bis-saħħa tagħkom you're taking it to the next level. Eħe, u x-xogħol li involvi huwa jiġi kif qed tgħid inti jiġbor ħafna nies flimkien, dejjem issib dawk il-partitarji li minkejja li jkunu member fil-klabb ikunu jippreferiraw il-logħba għall-kwiet, imma li tingħaqad fi grupp ta' kulħadd l-istess fehma minn kulħadd tissapporti l-istess team. Kważi tkun logħba daqsxejn taħraq. Taqsam naqal stress li dak li jkun ikollu ma' sħabek. Pariri li managers ikun hemm l-ewwel minuta tal-partita. Ħafna drabi ikun hemm 200 ruħ wa jaraw il-logħba ikun hemm 150 minnhom ikunu managers, imma dik hija normali. Kulħadd ikun jixtieq lit-tim imur. F'kull klabb. Bla dubju. Ma dak is-sabiħ tiegħu ġifieri meta nifirħu flimkien. U ma nistgħux ingergru fl-aħħar sentejn tlieta fejn għandna sentejn tajbin ħafna. Meta nitilfu, ovvjament kollha nkunu diżappuntati, ma hija huwa żvok ukoll wara ġimgħa xogħol li nintaqgħu fi grupp flimkien u naraw logħba flimkien hija xi ħaġa sabiħa. Hemm ittellgħu gruppi ta' nies jaraw il-logħba ovvjament meta jkun miftuħa nies. Hija again illum saret ħafna iktar diffiċli mill-passat, illum il-futbol iktar ma evolva sar iktar diffiċli fis-sens biex anke jkollok aċċess għall-biljetti. Però għadna bajna dejjin sakemm ħallewna mħabba l-pandemija bħajna dejjin tours regolari, ġifieri norganizzaw tours. Naħseb dar it-tajt wieħed minnhom. Eżatt. Norganizzaw tours primarjament tal-lop il-kbar, ġifieri qed ngħidu United, Arsenal, Chelsea, Everton, Manchester City. Konkurrenza tkun tajba ħafna, ġifieri tara grupp bħal dak. Normalment nimlok mill-lobba. Ftit avvenimenti apparti l-logħba titħaq. Mhux hekk, mhux hekk. Toħu gost, għax kulħadd jitla għal skop wieħed biex jirilassa. Kulħadd għandu il-passatemp tiegħu, kważi kulħadd għandu passatemp fil-ħajja. Aħna bħala grupp inħadnu l-istess passatemp u nissapportjaw l-istess team. Jiġifieri u ovvjament apparti li mmorru naraw logħba futbol flimkien, nagħmlu tour star ground, passolt u jiġifieri anke xi excursion peress Liverpool qiegħda fin-nord. Excursion Lake District, etc. Tkun esperjenza sabiħa ħafna, speċjalment għal dawk li forsi jkunu qatt ma marru jaraw logħba, jixtuqu
dak is-serħan il-moħli hemm xi ħadd li ħajħodhom u ħajħossiebhom. Eżatt, ta' esperjenza. Eżatt, eżatt. U dak il-persona tkun tridu, ġermet ikun jaf dawk innaqa tricks anka ġieli kun hemm min jgħidlek ismu dal-plejer hopp imur pereżempju jkoll f'dar ristorant, jew inkella wara l-logħba ġermet jagħmelek. Il-dannis tkun tridhom jgħinuk, speċjalment kun tixtieq tiltaqa ma' xi idolu tiegħek fil wara l-logħba jew inkella qabel. Il-ġejż mill-miliet forsi xi ħadd tiżegwini jaf li xi ħadd iżhom mal-Liverpool għadu jista' jagħmel membership min ikun jista' forsi tiegħek regal jew. Bla dubju, naħseb l-iktar waħed mill-ikbar impatti li kellha l-pandemija kienet ovvjament kellna nagħlqu l-klabb għax il-klabb huwa bar ukoll minnu nnifsu. U ovvjament ħadna daqq anke f'dik li hija mensualità membership. Ovvjament l-ispejs iqpaw hemm, jiġifieri r-renta tal-klabb tiqpa' għaddejja. U aħna jiġifieri fl-AGMs li hija xi ħaġa komuni li nitkellmu nikkomunikaw mal-membri tagħna. Il-sors biex iżomna ħajjini u għal-membership. Ovvjament minħabba COVID-19 ħadna daqta. Eħe, l-membership għadha miftuħa min jixtieq jidħol membru jista' jidħol fuq il-Facebook page tal-klabb tagħna jew fuq il-website jew jikkuntattja l xi ħadd mill-kumitat, xi membru tal-kumitat u inħeġġuhom li jgħinuna. Ovvjament żmien diffiċli mhux għalina biss imma anke għalihom nifhmu u napprezzaw. Qabel ma nagħlqu l-intervista ma nistax ma nikkummentax it-tim ta' Liverpool bħalissa apparti li għandkom coach apparti li huwa tajjeb jiġifieri mill-lat tekniku. Huwa wieħed simpatiku wkoll, jiġbed l-interess ġeneralment f'dan iż-żmien tas-sena diversi stazzjonijiet iħobbu jfaqgħu dak id-daqsxejn ta' intervisti li jkunu jew momenti daqsxejn forsi simpatiċi li jkunu ġabru matul is-sena, dis-sena tkun daqsxejn iktar ibsa. Ma ġeneralment naraw mu Jurgen Klopp ġeneralment jiffiċerja ħafna f'dat tip ta' intervisti. Kif tħares leħ bħala coach? Apparti l-abilità tiegħu ta' coach li ovvjament wassal it-tim mas-suċċess li tant kont qed nikkrejvjaw, il-karizma li għandu ġifieri hija evidenti anke mill-plejers ta' madwaru. L-bieraħ għadu kif rebaħ bħala il-coach tas-sena għall-BBC Sports Personality of the Year. U bniedek karizmatiku ħafna. Dirett ukoll għax jekk ikun irid jitkellem mal-ġurnalisti jgħidha. Però naħseb huwa uniku għandu attributes li mhumiex biss tajbin biex hu rnexxu li jaqgħa t-tim imma żammhom kompatti, żamm grupp kbir ta' players kuntenti, malkemm kultant naru xi substitutions u jkun hemm xi players li m'għandux biex imma dik hija normali. Naħseb għandu kwalitajiet he ticks all the boxes fl-opinjoni tiegħi, jiġifieri mhux mill-aspett ta' tekniku biss, jiġifieri. Fil-passat kien hemm managers minn ma semmu smijiet li kienu tajbin ħafna tattikament imma forsi l-interaction tagħhom mal-plejers ma kienx l-aqwa waħda. U ovvjament kultant dik trend ftit. Fil-fatt jekk Minister Żball li korreġini ma jekk Minister Żball Klopp qabel ma joħroġ mill-ground jew dieħel għandu xi mossa li jagħmel lill-kurva jkunu qegħdin jistennewha jew meta jirbaħ. Ħafna drabi meta jagħmelha ovvjament tkun wara l-logħba u meta jirbaħ u nikkwota lill-Kenny Dalglish li huwa l-idol u vvutat bħala aqwa plejer li qatt kellhom il-Liverpool. Kenny Dalglish jgħid li Klopp fil-verità mhijiex Ġermaniż imma huwa bniedem minn Liverpool in disguise. Għaliex għaraf in-nies ta' Liverpool, in-nies tal-belt, għaraf x'apprezzaw u rnexxielu jibni relazzjoni magħhom li hija brillant. Naturalment hemm l-istorja inkredibbli wkoll tal-belt stess, tal-Liverpool stess, hemm ħafna storikament xi wieħed jgħid fuqha, notament marbuta ħafna mal-mużika wkoll, il-Beatles, eċetera, ġifieri żgur li jekk tmorru xi darba mal-klabb apparti l-logħba wieħed għandu xi jara rikkezza ta' post. James, grazzi talli kont magħna, qabel ma ntemmu nixtieqek nerġa' tirrepeti jekk jogħġbok għall-benefiċċju ta' min qiegħed isegwina kif jistgħu jagħmlu kuntatt mal-klabb forsi minħabba xi memberships jew informazzjoni. Min jixtieq jagħmel kuntatt mal-klabb, ovvjament għandna l-Facebook page, Liverpool Supporters Club Malta, għandna l-website l-istess. U jistgħu kuntattjawna hemm jew inkella kollhom kuntatt ta' xi ħadd mill-membru tal-kumitat jistgħu jagħmlu kuntatt magħna. Nifmu li huwa żmien diffiċli, napprezzaw li huwa diffiċli mhux għalina biss għal kulħadd, imma jekk dak li jkun jista' jġedded ovvjament ħajjejna biex inkomplu għaddejn. Dejjem, għax ovvjament spejjeż jibqgħu għaddejn, renti eċetera li jibqgħu għaddejn hemmhekk. Grazzi ħafna talli kont magħna James, nawgura lilek kull sħabek tal-kumitat f'dan ix-xogħol li qed tagħmlu u naturalment nawguralkom ukoll il-festi t-tajba għal dan il-miliet u s-sena ġdida kelba benerit. Lilek ukoll.